Il-Ministru Owen Bonnici ma weġibx jekk id-deputat Laburista Katja De Giovanni għandix fiduċja fih jew le. Dan wara li tleġġimatilu f'post fuq Facebook l-ex-Ministru Edward Zammit Lewis kien ikkritika l-kompożizzjoni tal-Working Group li waqqaf il-Prim Ministru Robert Abela sabiex f'temp ta' xahar ikun jista' jikkonsulta lil pubbliku brabta mar-riformi tal-ippjanar u b'De Giovanni tajt li xtaqet li l-grupp parlamentari jkun aktar involut u li kellha biss fiduċja fuħut mill-membri mażula. Il-membri mażula minn fost il-kabinet kienu l-Ministri Clint Camilleri, Miriam Dalli, Jonathan Attard u propju Owen Bonnici. Issa, illi għaddu 3 ġimgħat minn tali sqarrija u fadal biss madwar ġimgħa sakemm din il-konsultazzjoni tasal fit-tmiema, Net News staqsal lil Bonnici kellimx lil De Giovanni. Bil-Ministru jgħid li ma jiddiskutix lil sħabu ma' Net News. Jiena ma diskutix il-membri tal-grupp parlamentari ma' Net News. Għalli ta' Facebook. Il-membri parlamentari tal-grupp parlamentari tiegħi jiena ma ndiskutihom. Ma ddeqitx tgħid ta' Facebook għalhekk qed ngħid. Fuq in-Net News jiena għandi l-istrutturi interni u hemmhekk aħna għandna laqat regolari fejn. Għalli ta' fl-istrutturi interni ġifieri. Fejn aħna niddiskutu flimkien u hemm sens tajjeb ta' teamwork li aħna rridu nkomplu mmexxu dan il-pajjiż nagħmlu ħajja. Huma għalli ta' fuq Facebook. Iva, mhux fl-istrutturi interni. Ħana ġanejlek jiena ma niddiskutix l-isħabi tal-grupp parlamentari ma' Net News. Imma għalli ta' fuq Facebook. Jiena nerġa' nwieġbek kif weġib diġà. Id-deputat Katja De Giovanni ħarġet bil-kritika tagħha fl-apert fuq Facebook għal xi wieħed minn dawn l-erba' u ma utilizzax l-odda interni tal-Partit Laburista f'kelma waħda ċabset lil kull ministru f'dak il-working group. Ħaġa ċerta hi illi fi kliem sempliċi xi ħadd minnhom ma jgawdix il-fiduċja saħansitra tad-deputati Laburisti u Owen Bonnici mhux kapaċi jgħid illi mhux hu.